Il-Kummissjoni Elettorali qed toffri soluzzjonijiet għal persuni li għandhom żbalji fid-dokument tal-votazzjoni tagħhom jew li ġratilhom xi ħsara fihom. Għalkemm sa issa kien hemm ftit li xejn minn dawn il-każi, dokument jista' jasal għand l-elettorat b'xi dettalji skorretti jew saħansitra anki jintilef. Barra minn hekk fil-każ li l-vot jintilef jitqatta jew isirlu ħsara sostanzjali wara li rċivew ħadd m'għandu għalfejn jallarma ruħu, kif spjega il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Dawk il-persuni jkunu jistgħu morru l-uffiċini tal-Kummissjoni Elettorali ġewwa Naxxar, l-ex Trade Fairgrounds, illum il-ġurnata jintuża l-kumpless tal-voti, hemm wiesa parking biżżejjed, imorru hemmhekk sabiex japplikaw għal dokument speċjali. Dak il-persuni jkunu jinħarġilhom dokumenti ieħor ngħidulu dokument speċjali. Dawk li jixtiequ jagħmlu dan għandhom imorru bil-karta tal-identità fl-uffiċini elettorali fit-Trade Fairgrounds tan-Naxxar mit-2 sal-ġimgħa li huma miftuħin mit-8 ta' filgħodu sa' satejn ta' wara nofsinhar u mit-3 ta' wara nofsinhar sa' 8 ta' filgħaxija, kif ukoll is-Sibt u l-Ħadd mit-8 sa' nofsinhar. L-uffiċini se jkunu miftuħin ukoll fil-31 ta' Mejju mit-8 ta' filgħodu sa' satejn ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' bil-lejl. Votanti ta' 13 il-distrett jiġifieri Għawdex u Kemmuna jistgħu jmorru fl-uffiċċju tal-Karta tal-Identità fir-Raba' Għawdex fl-istess jiem u ħinijiet. Lewis Gatt fakkar ukoll kif dawk li jinsabu barra minn Malta għandhom arranġamenti speċjali mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta biex jinżlu jivvutaw. Iżda hemm l-għażla li wieħed jivvota fis-27 ta' Mejju. Dawn il-persuni jridu jieħdu ġurament mal-Kummissjoni Elettorali li fit-3 ta' Ġunju se jkunu imsefrin. Il-Kummissjoni Elettorali issa ħarġet stqarrija fejn tat il-faċilità li dawk il-persuni ħajkunu msifrin u ħajġu sabiex jivvutaw fis-27 ta' Mejju. Sabiex il-ġurament ikunu jistgħu jieħduh fl-ambaxxata barra minn Malta. Ġifieri dak il-Maltin li qegħdin barra u ħajjiġu sabiex jivvutaw fis-27 ta' Mejju jistgħu flok jiġu sal-ħamisa u Malta jew sal-ġimgħa fl-ofsinhar immorru l-ambaxxata barra minn Malta, jieħdu l-ġurament hemmhekk u ovvjament meta jaslu jistgħu jaslu anke s-Sibt 27 ta' Mejju stess, ikunu jistgħu jivvutaw. Wieħed jista' jsib l-eqreb ambaxxata u jagħmel appuntament fuq is-sit electoral.gov.mt/oathsmt. Id-dikjarazzjoni ġuramentata għandha tintbagħat b'email fuq electoral.office@gov.mt mhux iktar tard mill-ħin ta' nofsinhar nhar is-27 ta' Mejju.